L-Awtorità tal-Ippjanar daħlet iktar minn 16 miljun euro mill-iskema ta' regolarizzazzjoni. Skema li tnediet f'Awwissu ta' sentejn ilu u li għalija rċiviet aktar minn 8,000 applikazzjoni minn sidien ta' proprjetajiet li rridu jissanzjonaw żvilupp li jagħmlu bla permess. Il-maġġoranza ta' dawn l-applikazzjonijiet, jiġifieri 7,000, ġew validati. Id-direttur tal-infurzar Rej Filgħaxaq spjega li l-iktar irregolaritajiet komuni kellhom x'jaqsmu mal-btieħi. L-aktar komuni bħala tipi ta' applikazzjonijiet huma meta ikun hemm il-btieħi tal-djar jew appartamenti li jkunu iżgħar. Jiġifieri jew il-bitħa ta' wara, pereżempju tkun anqas minn minimum ta' 3 metri, jew anke btieħ interni. Fost il-kriterji biex applikazzjoni tkun aċċettata kien hemm dik li l-proprjetà kienet fiż-żona tal-iżvilupp. Allura mbagħad l-iktar kriterju importanti li nużaw biex jiġu proċessati dawn l-applikazzjonijiet u mbagħad eventwalment ikun jista' joħroġ permess huwa jekk dak l-iżvilupp li qed jiġi regolarizzat hux qed ikun ta' inkonvenjent għal ġirien jew huwa ta' inkonvenjent għal dik l-erja. Jekk waħda minn dawn il-kundizzjonijiet ma kinitx sodisfata, il-permess ma setax jinħareġ. Is-Sur Għaxaq spjega li l-ħlasijiet li l-applikanti ridu jħallsu kienu bbażati fuq it-tip ta' żvilupp u fuq il-kobor tal-post. Ir-rati huma differenti bejn appartament, bejn pereżempju penthouse, bejn pereżempju villa, huma rati differenti. U mbagħad ukoll skont l-erja. Jiġifieri jekk għandek appartament ta' metru kwadru, il-ħlas huwa anqas minn appartament ta' 150 metru kwadru jew ta' 200 metru kwadru. 70% tal-fondi miġbura ġew utilizzati fir-restawr ta' postijiet li huma skedati jew fiż-żoni urbani ta' konservazzjoni permezz tal-iskema Ir-Restawra Darek. Dan fil-waqt li 20% ġew allokati għad-Development Planning Fund sabiex ikunu utilizzati mill-lokalitajiet fi proġetti ta' titjib tal-komunità. L-iskema tal-aqfa Awwissu li ġej fil-waqt li se tkun estiża għal sena oħra, iżda din id-darba il-ħlasijiet se jolgħu b'25%.